Fis-seduta parlamentari ta' 2 filgħaxija, il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel stqarrija ministerjali fejn ta' rendikont tas-sem tiegħu waqt il-laqgħa tal-Kunsill Ewropew li saret fi Brussell il-ġimgħa li għaddiet u tkellem dwar il-politika tal-enerġija u tassazzjoni, iż-żewġ temi magħżula għal dawn il-Kunsill. Joseph Muscat qal li l-għannijiet stabiliti fil-laqgħa li jkun hemm mobilizzazzjoni tal-isforzi kollha favur il-ħolqien tax-xogħol u tkabbir ekonomiku huma fost l-għannijiet tal-Gvern li qed jippromovi bis-saħħa mingħajr ma qatt jistenna li tmexxih l-Ewropa. U f'dan il-kuntest li kien hemm qbil li l-provvista tal-enerġija affordabbli u sostenibbli hija kruċjali biex jilqgħu għall-prezzijiet għoli tal-enerġija waqt li jsostnu l-kompetittività tagħhom, il-pajjiżi membri qablu li għandhom ifasslu strateġija li tinkoraġġixxi l-iżvilupp ta' suq tal-enerġija maquda fl-Ewropa, l-investiment, id-diversifikazzjoni u l-effiċjenza. Din hija eżatt l-istrateġija ta' dan il-Gvern, strateġija li kien min kien jikkritika sa ftit żmien ilu. Il-Kunsill riafferma l-mira tal-Unjoni Ewropea li sas-sena d-dieħla jkun hemm suq tal-enerġija maqut f'Ewropew bl-iżvilupp tal-interconnections u dan biħsieb li sal-2015 jiġi fit-tmiemu l-iżolament tal-pajjiżi membri minn netwerks tal-gass u tal-elettriku Ewropej. Anke hawn pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba u minkejja diffikultajiet li sibna se nibqgħu għaddejjin biex inwettqu l-proġett tal-Interconnector biex pajjiżna jkollu sors ieħor ta' enerġija u nkomplu nifirxu l-energy mix ta' pajjiżna. Il-Gvern jilqa' b'mod pożittiv ħafna dawn il-konklużjonijiet tal-Kunsill. L-Unjoni Ewropea qed tibgħat messaġġ ċar dwar l-impenn tagħha li jiġu indirizzati l-prezzijiet tal-enerġija u l-impatt tagħhom fuq il-kwalità tal-ħajja u fuq it-tkabbir ekonomiku. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern Malti jinsab miexi f'din id-direzzjoni fid-dawl tal-mandat li jingħata fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Il-mira aħħarija ta' dan il-Gvern tibqa' li jkollna provvista tal-enerġija elettrika li tkun orħos, effiċjenti, sostenibbli u sikura. Dwar il-qasam tat-tassazzjoni, Joseph Muscat qal li fil-qasam tat-tassazzjoni il-Kunsill qabel li għandu jkun aċċellerat ix-xogħol fil-ġlieda kontra l-evażjoni tat-taxxa u kontra l-frodi. Malta tilqa' dan l-iżvilupp b'mod pożittiv u dan għaliex pajjiżna huwa pajjiż li lest jilqa' l-investiment fih danu, iżda mhux lest li jservi bħala ċentru biex fih jinħbew il-flus, temm jgħid il-Prim Ministru.